Leonid McKay li gradwa fil-politika soċjali fuq livell ta' masters għal li l-moment tal-gradwazzjoni jippremja xhur twal li fihom twarbu fil-ġemp ħafna pjani fil-ħajja tal-istudenti. Fosthom ħolm li setgħu iwettqu jew ħin li setgħu qattaw mal-familji tagħhom. Qal li l-gradwazzjoni ma tfissirx biss kisba akademika, iżda wkoll responsabilità li l-istudenti jibnu soċjetà aktar matura. Tkellem dwar il-bżonn li jkun indirizzat il-preġudizzju lejn il-minoranzi, fosthom il-foqra. Qal li l-faqar huwa riżultat ta' sistema soċjali u ekonomika li topera fuq l-inġustizzja u jkun żball jekk nażlu li nemmnu l-idea li l-fqir huwa vittma ta' nuqqas personali. Leonid McKay qal li joqs moħra fis-soċjetà Maltija li jaffaċċjaw preġudizzju huma persuni bi problemi ta' saħħa mentali, persuni ta' orjentazzjoni sesswali differenti u persuni fil-ħabs. Semma wkoll is-suċċess li qed tagħmel l-università biex tiġbed lejha studenti barranin, iżda qal li hemm studenti Maltin li jħossuhom barranin għal kollox mis-sistema edukattiva. Leonid McKay kien wieħed mill-140 student li gradwaw f'din iċ-ċerimonja li saret fil-Knisja tal-Ġiżwiti mill-Fakultà tal-Ekonomija, Accounting u Management, il-Fakultà tal-Midja, l-Istitut ta' Sistemi tad-Dinja u l-Akkademja Mediterranja tal-Istudji Diplomatiċi. Sal-inizzat matul il-jum ta' 2 numru ta' studenti li ser ikunu qed jiggradwaw bħala nutara żaru il-Q+1 bħala parti miċ-ċelebrazzjonijiet li għamlu f'din l-okkażjoni permezz ta' basket. Huma ntlaqgħu miċ-Chairman J.C. Mikallef u waqt li daru mal-kumpless iltaqgħu mal-impjegati ta' One u anke ħadu sehem fil-programm Kalamita li dak il-ħin kien għaddej live.